Ejja, għed, smajdin. Ejja, issa. Erba. Cool, doċ sistri. Issa kulu. Issa taraw kemm ma tajbin. Ħanġibilkom is-serviettes. Jgħadna biex l-umma għabaħsina. As, ma jkolom. Għatma kil-bicċa ħobs ħazina daqsek fajti. Lanqas l-isptar. Da biex l-umidluk. Mux bxie fwiet u kliwi ma fġin issa jennaf, ma tafux kif ilu fissat biex jitin ħafna ħadit u vitamini. Lili għet joġbok. Ma l-int għatma kil-ċej fajti ħajt. Fissat taħħax ġew jismana, un bat jena tanħabbat wiċċi miegħu. Għaġbukom, Tidu iktar? Le, għax bħalissa qed niprofa naqqax ftit. Ma tagħmilx ħażina għandek naqqasonza żejda. Anka l-gangalet id-dendillek. Namlilkom iktar? Issa nieħdu tibżax, x'nixorbu ġibilnek joġbok? Mela le, ħanġibilkom xarba ta' kisa. Għamilta jien stess, issa taraw kemm tajba. Madonna tal-ħnina, x'reġa' avventa, il-biraħ taf x'tani nixrob. Zunnarija u basal masur. Għalli tex kemmu tajjeb għall-lajnej. U vera, għax il-qaddezin kollha rajtu b'daqs kemm kien ħażin. Imma da mhux sewwa. Ma nistgħux impejpu x'jaqbdu l-azma. Da midlukin bis-sadit. Walla, jaf se jġibilna biex nixorbu. Isma, l-birra li nġibu aħna fejn jagħmilha. Iskot, għax jisimek, ġej. Sejdu li għax toqtu xarba bħal din. Dik il-biża tiegħi, għax qatt ma doq bħala. Nis-sogra nistaqsi x'inhu ma l-ingredjenti. Inti jixrob. Duqa, bat ngħidlek. Tajba, proset, vera prima ġiet. Xorbu. Proset, hekk għamilta tajba dwert. Għamilli. Mela viva. Kolla flimkien. 1, 2, 3. Ja! Di tajba? Ma t-tinnix. Insofri waħdi allura. Tista' tgħidli kif irnexxielek tagħmilha daqshekk ħażina? X'inhuma dal-famuż ingredienti? Jar maqsur, tursin, ġinġer u karfus. Il-karfus tajb biex jisaf fid-dem. Jar, għasart il-ħjar, għax ma battux. Għar kif tkellimni, da mux il-kazin edin. Minn fuq l-prova nvarjalkom, tkellmuni jek. Moġbitkom ġejduli, namlilkom xaħġa oħra. Le. Jitsa jkolli mura xandi kirjak mini fil-ħodu għadċirkewa. Jina ħanħallikom ukoll għax fil-ħodu għandi 6 operazzjonijiet tal-ftuq. U rrid inqaxxarhom. Min fejn sabetek ommak? Mill-misbla? Inċ għandek ston konfurrat? Sejru kollora. U iqpa' għwent, għalli ma jkollni xela. Bonsoir. Saħħa. Eja, xini il-problema għandek dejjem sejja xi problema għandek xi problema għandi. U għax propjament qed noħarġ ma' waħda bħalissa. Insomma, naħseb ili sentejn noħarġ magħha. Jekk hu sentejn u nofs għax kien fi żmien il-festa tar-raħal. Dak mort ix-xalat tal-festa. Imma x'inhi l-problema? Insomma, problema propjament mhux jien għandi problema, naħseb iktar għandha problema jien milli jien. Għaliex? U għax jien kollu semmi rusija, żwiġijiet. Ja, mhux ovvja. Ura lilkom sentej flimkien. Iva, ma ċal, daw l-affarijiet li jwerruni. U mbagħad jekk għala xi ħadd taħjar x'nagħmel għajdli. X'inhu? Jien qala xi ħadd taħjar. Jien qala xi ħadd taħjar. Inti taf qed tgħid, qed tiżmani lek innifsek. Ngħidin xi ngħid ħażin. Ħanejdlek ħaġa, Filip. Jekk m'intix lest tikkommetti ruħek x'qed tagħmel magħha. Bil-fors li ma tħobbix, għax kieku ma tirraġunax hekk, jien naħseb li qed taħli l-ħin tiegħek u tagħha. Iva, ma allura x'tissuġġerixxi li nagħmel, ċar? Xi trid nissuġġerilek? Itlaqa, infirdu, spiċċa.
Taħsebx. U mela, kieku vera tħobba żgur ma sa toqgħod tistenna li jiġi xi ħadd aħjar. Sa nagħmel naqtak biċċa. Aħjar. Naqra xi tfajla dik x'bodi għandha. Bil-fors dejjem tisfen. Int kif taf? Dik taħlem is-sfin. Dik l-ex tfajla tiegħi, Charles. Itha! ċeċi, għaw kif ħafna minn dak il-ħobs tal-bjera u ħadit tal-moħħok. Qed ngħidlek itħab biex taħseb li nibdu ħafna pjaċir. Tista' tgħidli biex innetqu. Taħseb li nibdu ħafna pjaċir. Hemm l-ex tiegħi. U rita taħseb li nisab kuntenta b'weled li. Darbohra, għajdlu konnu għat nintela fuqek għal-inġelu għataj. Iskom żewġ morda. Għalem, ħamur nkompli nixtri. Għaxajtu l-għuċ. Skużi, Għajdi, inti ċali? konni kemmi. Fiex nista' naqdi? Għaj, ma dik għalfejn tajt, inta t-tġennen jew. Għax għandi bżon tagħmel li pjaċir. U jek ngħidlek li issa ma ħadaqbad it-tieni bis-sieq. Għalija tista' tmur tintefa' taħt rak, tista' tmur tixrob litru għaxsu għax ma jimpurtanix għax inti vera bniedem viljak, fimt? Viljak! Sepet titfixkilni ma ħaddieħor, jiena qasbis nafek, x'istajt tagħmel tleb? Għazbis tafni u tmur tagħti il-pariri fuqi. Mele, għandek żbar, qed ħawadni ma xi ħaddieħor. Saħħa. Ara ma tatinix darek, ibqa' hawnhekk qudiemi u jfaċċja il-konsegwenzi tal-azzjoni li għamil. X'konsegwenzi huma fuq ġed titkellem? Jien, grazzi għalik, konta Filip, imma issa m'għadniex ninsab waħdi, fimt? Filip. Filip li jaħdem miegħi. Eżatt, itlaqa, intik parir li titlaqa, ek mar għallu l-oraklu, ara jinċi dritt għandek tmurtati parir bħal dan. Stenna, daqsek bis għallek. Daqsek bis bħalli kieku daqsek bis mux bizzejiet. Ja, vera, għetlu hekk jien. Imma ma kienx dak bis li għatlu. Okoll, ma kienx bizzejiet daqsek ma laħuda. Aj, ma tiqbax tagħti, ta' tirfina li wiċċi. Mux ma natikx daqsek. Iqaf, jien għetlu hekk għax qalli li qiegħed miegħek sakemm jiġi xi ħadd taħjar. Ejfek għallek mux veru tgiddib, mux ħalemmek Ejja, ħassa, giddib. veru, jien għalfejn għandi nikdeb. Veru għallek ek. Qatt ma rrid jikkommetti ruħu għax dejjem kienet jistenna li jiġi xi ħadd taħjar. Mela mux għax ma jridx jizzawaġ allura. Għax ma jridx jizzawaġ lili. Toqgħodx tagħmelek, jiddispjaċini li kelli nkun jien li ngħidlek il-verità. Għazina, għad ma tiġini waħda tajba jiddejjem ek jien. Mhux it-tort tiegħek, ta' inti m'għandek xejn ħażin, anzi Mhux marra vera. sabiħa. Mżejna b'kollox ma naqsek xejn. Toqgħodx tikbi. Toqgħodx tikbi, ara, tiġi ndiblek xi ħaġa. Ma rridxej, ma rridxej, ma rridxej. X'ġara? Xejn ma ġrali, Għaliex jelftek il-pożizzjoni? għax dal-għodu bida jġoni dari. U l-fizju għalli biex nħuħsib il-posture u nżom dar dritt. Sara għandek x'qallek, u minne. Tista' tgħidli riċetta melek. Għax għadu kien daħal wieħed li kien l-iskola miegħi. Allura, ma fejn tagħmel dal-kummedji kollha? Għax ma xtaqtux jirani. Għaliex? Għax meta konna żgħar kien joqgħod isawwatni. U kien joħod li l-flus li jkolli. Isa, Jien ma nafx imma
Jina kien imisni ndunajt, għax kull darba li konna nitkellmu fuq is-serjetà, u mill-ewwel kien jibda lid-diskors. Jgħid jew għadna ma nafux il-xuxin biżejjed, jew jibża jidħol għal xi lon, allura jibża mid-dejn, jew jgħid li għadna ma nafux il-xuxin sew, u mit-telf ħaġa oħra. Ma allura laqat Mark jikkommetti ruħu għalx bajtni. Għax li ilu sibt. Għax kull waħda, jiġifieri ma tistax tibqa' ma xi ħadd imma ma tħobbux. U iva jinnaf, imma l-lum ma tantx għadek issib irġieli lest li jħobbuk. Nażgur li hawn. Isma' wara kollox bejn l-irġiel u nisa ftit hemm differenza. It-tnejn li huma għandhom bżonn ikunu maħbuba, u tnejn li huma għandhom bżonn li jħobbu lil xi ħadd. U kemm l-irġiel u kemm in-nisa jieħdu gost meta jħossuhom importanti u bżonn jużi għal ħadd ieħor. L-aħwa kemm taf titkellem, min jaf x'għandha bik il-mara tiegħek, M'għandix mara jien. Qatt ma rnexxi inżomm relazzjoni fit-tul. Jiddispjaċini. Ma jimpurtax. Imma għaliex huma daqshekk diffiċli r-relazzjonijiet hux. Ma nafx jien. Rari sirt tisma' biżwiex li jirnexxi. Għalkemm għandha ħabib tiegħi jgħid li n-nanni tiegħu iż-żewġu ta' 18 u baqgħu jgħixu ħenjin u ferħanin għal dejjem. Jiena mhux li tgħix għal omrok ma' raġel ieħor jiddispjaċini biss illi tittoqgħod terġa' tibda tagħmel id-dates. Mhux qed nismetta. U xina qabel maqbad ma' Filip, illi kieku taf, kemm il-darba kellimmu noqgħod nirrakkonta l-istorja ta' ħajti waqt xi pizza. Ġifieri ħadd ħafna pizzett. Mijiet! Mela naf fejn m'għandix nieħdok, jekk xi darba nagħmlu dejt, you know int. Allura, tinteressak il-ħaġa. Tinteressani. Għandek aptit ma mmorrux nieħdu pizza jien hawn? Ma nafx ta' xin fil-għaxija. Nintefa' hekk b'xi container tal-ġelat, tat-toffi u tal-karamell, nara Bondi Plus, u noqgħod hekk nitħossar li l-nifsi. Imma għandi aptit ma mmurx nieħu pizza miegħek. You've been a messin' where you shouldn't have been a messin'. And now someone else is getting all your best. These boots are made for walking, and that's just what they'll do. One of these days these boots are gonna walk all over you. Tal-pakket miftuħ. Naħseb ħareġ bid-damage. Ħantik ieħor. Ma jimpurtax nista' nżommu mhux problema. Li aħna l-klijenti tagħna nieħdu ħsibhom sewwa naraw li dejjem jieħdu prodotti li jkunu ħalsu tagħhom. Ħantik ieħor. 525, please. Jien ma naħsibx se nibqa' niġi hawnhekk. Taċ Merijiet, minħabba ċuxban dak ma tiġi aktar. Intom ma tkun ma tafux kien jagħmilli. U mhux kont ngħaddi meta konna żgħar. Imma l-affarijiet inbidlu issa kbirt. U anki għalih naħseb inbidlu l-affarijiet. Int qed tgħidlek għax ma tafux. Għax ma tafx kemm hu kisaħ. Dak ma jinbidel qatt. Taċ Merijiet. Naħseb rani ġġilaw. Allura ħalli jiġi. Għadxur li tibsa minnu ta' Okej. Ara l-minet nara. Xanna? Għawa rajt. Zgull li għarrajt. Għajt maħabi pantik bħalek. Jiena int qatt ma konna ħbieb. Isna ma konniex. Mela nsib kem konti ktini flus. U kem konti xili xikolata. Ma dak kien żmien ieħor. Issa l-affarijiet inbidlu. Ma naħsibx ta' anzi, ċert li ma nbidel xejn. U kem qed inħossni happy, naf li hawn minn ħewwa tinħallas li drinks. M'għandix flus fuqi. Ma importax. Is-sellef. Ħaffef u d-dumx għax bilaċ. Isma, li l-ek nibbatali. Inti tindaħax mek ma kellimtek. Inti posto kem, tnifis. Tabbara seklet, kux kisa. Marriċ. Ġejt keċinien? Jew int? Jien għadni bilaċ. Tridx naqta li tlaċċien pum. Saħi? Fejn lajt? Senjorita. Mhux aħjar tħallas drink lili? Li toqtaħ li l-ħin madam. Illum ħlista. Darbohra ma teħlisix. Delikati. U b'saħħithom. Tidher li inti raġel romantiku. Eżatt. Jiġifieri sir taf dan kollu billi qatt ħares luk mislidejja. U kieku għandi l-ħin insirna f'ħafna aktar fuqek. Jien m'għandix ħaġa. Imma jien għandi ta' għax għadar tiqum kmini għax-xogħol.
Imma beħsibni nsirna f'ħafna aktar fuqek. Ġifieri titħares li u tmisli postijiet oħra? Nirrid nidħol fil-font u fid-dettall biex insirna f'aktar fuqek, fimt? Isma' bil-ħaq, fuq għadha ma ftemna xejn fejn ħammorru. Għalija fejn trid int kollox xorta. Anke jekk imorru naħdu pizza. Basta miegħek. Ħanejdlek x'nagħmlu. Għadha ma mmorrux sinema. Għadha neħles minn Edward nibgħatu x'imkien u noqogħdu ġewwa l-kwiet. Insejjerlek xi ħaġa skwiżita, daqsxejn imbit u ngħaddu lejla romantika flimkien. Toġobni l-idea. Għal xi tminja tajjeb? Iva, tajjeb, inkun il-ħaqti nħsilt u biddil tal-okkazjoni. Tajjeb, mela nkun qed nistennik. Deżerta ġibx. Ħaġġib int taħseb għal Lipstick on your collar. Dik biċċa minna. Nara kada. Good night. Good night. Bye. Take your body down. You and I through. Was lipstick on your collar. Told a tale on you. Yeah. Ej, sej, minn fejn sibta dik it-tigra? Mini, Charles? Jisimha Silvana u ġenna tal-art kun joma. Ilek tafa jem? Da żgur li nafa, mhux dejjem minni dawk is-sitta, seba' sigħat. U diġà wasalt saw. Wasalt safi. Ma tistħix. Qoddim il-bib ta' barra, lanqas ħaq xasbu n-nies, peress li m'hawnx minnu medi bina. Isma' li mistħi għalfejn. U hija Charles kienet kważi qalatlek xuftejk. Ġifieri, int kont qed nem. Le, mhux veru. Da żgur li veru, kieku kif tafx ġara. Int kont qed nem, ma għandek għalfejn toħdejk fuq il-nies. Ħalli fuq il-ġewwa. Ja nemmi, bibi Tom. Told a tale on you, boy. Told a tale on you, man. Told a tale on you, yeah. Għamitek fit ħalib sun. Grazzi. Cast di prim'ordine, scene, costumi di grande suggestione e un'esecuzione musicale vigorosa e appassionata. Għajdi, xie tkun taf. Ara liħor. Xi importani? Laqqas li konċi wieħed empati bil-kurzita. Allura. Ġit fiċni supermarket. Ġit fitxek minn ma tafek? Għax jumejn ilu għet il-larus taħħa li jaħdem miegħi biex jitlaqa. X'inhu? X'għamilt? Għet il-larus taħħa biex jitlaqa. Ix waħda din. Xarru kaza. Xi skandlu. Taħħa minn jisimek, skandlu għalfej. Inti tagħmel bħalma għamil David fit-Testament l-Antik. Dak bat ir-raġel ta' mara li rrid il-gwerra biex jeħles minnu. X'għandu x'jaqsam. Mela l-istess qed tagħmel int. Metetlu biex jitlaqa laqas biskot naf minni. Xarru kaza. Ma fadalx irġulija. Ma tistix toħroġ ma tfajla ta' sibek. Miex it-tfajla ta' sieħbi? Da żgur jekk ġeltu jitlaqa. Toqgħodx tivinta skużi biex tħossok aħjar. Minix niffinta skużu, jien waqgħet nagħmel xejn ħażin, u issa taħasad qabbiżieli. Kollox sem, kollox sem. Sakemm għandek il-kuxjenza safja, ma għamil xejn ħażin. Eżatt. Kif konti jien? Ma tantx kien ikolli kuxjenza safja. Imma tiegħi safja, fimt? Safja, daqs il-ġilju. Ġitek? Ek. Ara sta ngħidlek, la importani bil-kuxjenza tiegħek, u la importani jekk taqbix me jew le, u la importani, u ma importani x'iżjed, u issa sejjer norqod. U mhux qed tisma' tettej. Ma x'taħseb? Dan ja? Sabiħ dan ukoll. X'taħseb? Dan aħjar? Sabiħ ukoll. Imma li mur l-isbaħ dan? Jew dan? Daw it-tnejn, x'ma mhux It-tnejn zbieħ. Ma naħseb dan, ara.
Il-kulur tiegħu iktar joqgħod mal-karnaġġun tiegħi u ċieħ jiġi mdawwal u naħseb jiġi jisbaħ. Qed tħoss wiċċek jiddi minħabba l-kuxjenza safja li għandek. Terġax tibda. Kollox sew. Ġej panni twihom nħodhom f'kamartek, għax inkella titfaħħom gozz. Edward. Dik. Aw dik li kienet fis-supermarket wara l-bieb. X'inhu? Dik li hekk stiek. X'sa tagħmel? X'għamilt? Ikla minni xaw. Ikla tġiħini ieħor. Għalfej ħad ejdilek. Ek hemm bżonn ejdilek. Skużani, ma wak joqgħod? Iva, għaw joqgħod, signorina. Ġeni, tux. Iva, kif taf? Għax qalli bik, ma jiddispjaċini ngħidlek bħalissa mhux qiegħed hawn. Ma jekk tgħaddi aktar tard, hawnhekk issibu taf. Tajjeb mela, nagħmel hekk. Grazzi. Bye. Għax ma kellimtix? Laqqas il-ħafna daħ u mutetti li għamilna fis-supermarket. Inkellima, irrida tbati, irrida sofri, irrida titkaxkar mal-art tokrobli bil-ħnina biex noħodha lura. Għadbatti tal-li għamlitli. Il-kuxjenza ma titħolx hawn? Jew il-pritkerja biss tajbin? Murara min, għani prepara xaġa xniklu. Ma jabbix għal-but nejkux. Hello. Hello, ċar. Filip jien. Filip, kif aħna? Kifet li għamilt? Tlaqta tfajla. X'istajt? Proset, għamilt ħaġa tajba. Missa għandi problema oħra. X'inhi? Għax naħseb ġat toħroġ ma xi ħadd ieħor. La ma dekx maħħa m'għandux ikollok problema. Iva, mal-fatt li tġat toħroġ ma xi ħadd ieħor li rabjani, jaħraqni, jaħsibni ħażin. Allura kif taf li qed toħroġ ma' xi ħadd ieħor? U għax il-birat l-ura ċempiltilha biex nara kif baqet. U ma kienitx id-dar, u mbagħad il-birat deċidejt tħammur sanda. U xi wasal fejn id-dar tagħha, rajta ħirġa u kienet inbidla. U mbagħad x'għamilt? Ara. Mort warajha. X'għamilt? Aw, irrid ngħid, u mbagħad fejn marret? Ma ninsinema, u jien għajtew warajha. Rajt ma' min kienet? Rajta man ma wieħed hemm fil-bar. Kien jidher daqsxejn mitluqta, ma nafx ratlu jien. U mbagħad x'inkont semmur inkellimhom. Għaddew n-nies minn bejnietna u tlifthom. Ġifieri inti ma lħaqx ma' min kienet? Le, ma lħaqx. U mnalla ħanejdlek. Għax ħażin kien jispiċċa daqs kif kont maħruq. Isma', ma nafx ta' ma tgħid nerġa' magħha. Le, ma tarax, irrid isma'ni x'inhi fifhimni naqra. Inti mhux itfajla lura trid. Inti ma tixtieqx tara toħroġ ma' ħadd ieħor ix tassew. Dik xi ħaġa normali, Filip. Ejra tissejjaħ dik. Missa inti hemm bżonn li ma taqbax tiġri warajha. Hemm bżonn li tibda ħajja ġdida u taqbad tfittxil dik it-tfajla li dejjem xtaqt issib. Nafx qed ngħidlek jien, Filip, isma' minni, għamel kif qed ngħidlek jien. Nipprova, nipprova nisma' minnek. Proset, issa tara kif ma jiddispjaċikx. Ħallejtek jien fil. Raġel inċal, u grazzi ta' kollox. M'hemmx immiex. Ciao. X'ġara issa? Ma tafx ġara? Missek tistħi. Traditur. Kont qed tissemma. Basta ħafna pożi u edukazzjoni, taf li tissemma pasta żgħata, ja widna. Aħjar widna milli traditur. Minix traditur, kemm il-darba sa ngħidlek li wara sirt nafa. U jekk terġa' tgħidli traditur, daqqa tajba fil-patt tan-nifs ħadieħu. Nestu, ma safx jirrispondi u ħajjirrikorri għal-vjolenza. Mistoqsija waħda nagħmillek. Il-parir li tajt il-sieħbek, tajtulu għal-ġid tiegħu jew għal-ġid tiegħek. Mistoqsija interessanti ħafna. Ma jippurtanix, fimt ma jippurtanix. Aħjar għalih, Filip, issa Silvana miegħi qiegħda u kieku rieda missu beżarija. Tlift moħħok. Jista' jkun, imma li hu żgur li qatt ma ħassejtni ġi tad-daqshekk. U l-istonku, kif inhu? L-istonku x'għandu x'jaqsam? Għandu x'jaqsam. Meta konna żgħar u kont tagħmel xi ħaġa ħażina, l-ewwel kien jabdek l-eċċitament, u mbagħad wara l-brim. Ħallik miċċuċati. Dak iż-żmien għadda. Taf x'għandu bżonn l-istonku tiegħi? Ikla prima għandu bżonn l-istonku tiegħi. U inti lejla ħassajja l-ikla mill-aqwa. Għax tidinti Silvana biex tiġi tikolaw. M'għandekx ċans. Jien mhux ħansajjarlek. Ma jridx ikollix naqsam ma' dal-pjan infami tiegħek. Kollu sew. Nkellem ftit il-Grezzju ma lasit il-kera.
Niftakar ċarqis u l-bieraħ. Għamilli klawsola fil-kontratt li jgħid li għaw ġew ma nistax indaħħal aktar inkulini jgħixu miegħi. Ma tasalx sen. Provani. ċanna xint serju, mux soltu, soltu tiġi ma ġembi u tajd li hello meta titħol. Skużani, ma bħalissa tanti nirrabjat. Laqas bisetna. Mela xġemma. Bħalissa kiġi taħt ideja, tgħid kemm itih bil-ħarta. Kemm int gustus meta tirrabja. Iva xieġralek, aħna fuq kuġinu qed nitkellmu le? Mhux ovvja. Irid ninsajjarlu bil-foks. Ma soltu mux dejjem inti sajjar. Iva jien, imma mhux taħt irdit. Isma' xkull waħda. Irid ninsajjarlu xi speċjali. Għax sidin il-waħda jrid impressjona. U jekk joġbok, serba timilu, kien it-tfajla ta' sieħbu. Proset għalli, kemm jaffi raġuna kuġinu. Nsajjarlu kiekum ma nitfallu xi ħaġa ħalli nniżilu l-vanelu. Din darba għandha fjuri fil-ħja, sa tagħmel. Tara fejn ritta ġiet. Is-siva nkellima. Oh, Janet, kif inti? Tara kif ġejt fi kliemi? Kont ngħidlek li ma toqgħodx minn għajni. Kont ngħidlek li għad tiġi tibkili biex terġa' lura miegħi. U dak iż-żmien wasal. U jien naħfirlek. Dawk il-fjuri għalija. Iva għalik. Ha, ugo. U ma tarax li jinsan nerġa' nitukka bik il-bombi rafani minn xahar biex il-nexxi li neħles minnek. Ha, ugo. Rida tbati, rida s-sofri, rida titkaxkar marat u tokrob li bil-ħniena. Għatma b'sart li taf is-sajjarek tajjeb, Għatma kiltħuta tajba daqshekk. La, mhux xejn. Stenna sakemm indawqek il-laħam. Min jaf kemm is-sajru tari, Ħafna, jidub f'ħalli. Evviva. Isma' tridx immorru fuq is-sufane nkunu aktar komdi.
Konna nsibu bariħu fil-nipoġġu. Jien musa nersa iżjed law. Għax dak, raġa qiegħed hawn. Intek, ħatat qalbek mal-Nowel. Jien xi tridni nagħmel? Bżon teqaflu. Provajt naqflu meta konna żgħar, imma qatt ma tmexxieli. Immissa għandek Linda ngħidlok aħna teqaflu. Iwa, kif tridni naqflu? Mela ma rajtux daqsxi xfieq. U wara kollox jiena ma nemmix bil-vjolenza. Bil-vjolenza ma tasal imkien. Għandek raġun. Imma xi kultant ikollok tagħmel dak li ma tridx. M'għandniex għalfejn nużaw violenza, ma bniedem bħal dan irridu nużaw moħħna. Ejja ħnejdilkom x'għamlu. Mela inti maħniex jew. Ftemna? Ftemna. Mela ftemna. Xieġralek il-qattek? Le. Tatni weġa bżaqqi. Naħseb fil-pożizzjoni li ntfajna li kera għadu maddilix. Mela, ejja ħanajdlek x'namlu jissejja. Issa morru fuq is-sufan u nkunu aktar komdi sewwa. Issa nieħu ħsiebek jien ta' mhux tiegħi. U inti kemm tkebbibtu ukoll ejja ħanneħħilek dan il-flok. Kollu so. Issa. Għax dan oħxan wisq. Ekk. Mhux aħjar? Ma naħseb li kan ħossik ta' sħan. U le dak forsi imħabba li mbit li xro. Jew forsi għaxawint ħdejja. Ita xieġralek issa? Naħseb għandi bżonn nagħmel żewġ passi. Iva tajt il-ħut għamillek id-deni? Le, mhux il-ħut. Ħana meta bil-lum, meta u jgħaddili. Permettili. Għalissa u madwarek għax illum l-aħħar dabret ħaltaw ġewin. Kajja, qed tifża? Jien qed nibża. Jien mhux qed nibża. Tafx qed jgħidu li hawn virus. Naħseb dak li ġralek ta' għabdek xi virus milli hawn. Le, mhux virus qabadni. Naħseb dak iċ-ċux ta' Edward sawa qalli. Iva ngħid jimmela x'għandek? Minħabba fina li qed jiġrili. Intu jien. Minħabba fina, mhux qed nifmek ta'. Kull darba li kun ħaniprofa nbusek, jaqbadni l-brim. Xi trid tgħid biha di? Le, ħassa toħodix personali l-ħaġa. Ma loħodix personali xi kompliment ħejb bħal dak. Mhux it-torti għak, it-torti għaj. Kull meta nkun ħanamel xi ħaġa ħażina dejjem hekk jiġrili. Mela x'tbużni xi ħaġa ħażina? Le, mhux hekk rid tinfisser tuħux għalik. Xi ġifieri ma nieħux għalija x'affarijiet daw, ma nieħux għalija kull darba li ħadd tkun ħadd tiġi tbużni għabdak Isma' illum ċempilli Filip u għalli li jixtieq jerġa' joħroġ miegħek. U jien ħassartlu, għetlu biex ma jagħmilx hekk. Allura? Għetlu biex ma jagħmilx hekk mhux għax tajjeb għalih. Għax tajjeb għalija. U mela allura tħoss xi ħaġa għalija, Żgur li nħoss. Ħafna wkoll. Oh, how sweet. Qed nara xi tħoss għalija, tara xe, m'għandix għalfejn noqgħod minuta oħra u lek ħdejk jien. Le, mhux. Ma mhux, x'noqgħod nagħmel hawn? Nisimgħek ngħid il-ħniżrijiet, għalhekk tridni hawn.
nonni sejra minn xejn. Vera minn xejn. Anzi, taħseb li inti xi ħaġa, imma minn xejn, xejn, xejn. Raġel fini taqliet, minn xejn, xejn, xejn. Fini! Are you ready, boys? Start walking. Għax ma kellimtix. Laqqas ħaqqel ħafna mutetti u pozi, mhux hekk. Għax ma kellimtix. Laqqas ħaqqel ħafna daħ u mutetti li għamilna fis-supermarket. Inkellem, irrida tbati, irrida sofri, irrida titkaxkar tokrob li bil-ħnina. Mjerli. Għax ma kellimtix. Laqqas ħaqqel ħafna daħ u mutetti li għamilna fis-supermarket. Inkellem, irrida tbati, irrida sofri, irrida tiġi titkaxkar. Oh, Charl, Brian. Sorry. Hello, Charl. Raġel, Charl. Nismu minnek, xes? Għadek raġun, għadek raġun. Raġel, Charl. Għatminja. Leżel, ta' qabel. ħagġib miegħek. Diħat tibqa' fil-memorja għal-għomri ħejja tlaqna sari Għala roħja. Għajdi, ġiet tkun taf. Għara li, xin ximportani. Għasi wina, Missik xtisħi, għawdi bil-bitta barra laqas għaxa. Għoddi bil-bitta barra laqas ħaxafbu n-nis. Bes li mawx minnu medibina. Smali, għara fi għandin istħi. U għajja ċas, kħed għada għalatek xuftejk. Għada. Madonna tal-ħnina, xreġa l-vinta? Il-beraħ taftani. Madonna tal-ħnina, xreġa l-vinta? Il-beraħ taftani. Xafxta, xie mux għet nżegħu. Ifa jġralek issa? Infuq għalli l-ilma. Għara kif tkellimni, da mux il-kazin edin. Fuq li dejjem namel biex nvarjalkom. Ma ġbitkomx, ejdu li. Sweet dreams, eh? $5.25, please. Inti d-dejjena x'għandi ġżar. Skużi, Għajdli, inti ċali? konni kemmi, fiex nista' naqdi? Dik għalfej tajta, minn inti t-ġennan jew. Int veru bnidem viljak u għandek bżon, u għandek... Sorry, ta' nerġaw nibdewx għandi bżon ta' mill-li pjaċir. Skużat. Sorry. Konni kemmin, fiex nista' nkun ta' xork ta' tieri. Xom nieħla ħadetni. Bazzura.